Eluf ta' persuni daħlu bejniethom 4 miljun euro meta fl-aħħar jiem irċivew fil-posta iċ-ċek bir-rifużjoni tat-taxxa mħallsa żejda fuq xiri ta' karozzi fi żmien gvern nazzjonalista. Kienu 6,196 l-applikazzjonijiet biex jieħdu lura dak li ħallsu żejjed fl-2005 biċ-ċek jasal għandhom fl-aħħar jiem. Persuni differenti rċivew ħlasijiet differenti li jlaħqu l-100 ta' euro. Dan wara li kienu diġà tħallsu 110 euro għal min għandu vettura u 55 euro għal min għandu mutur. Il-ħlas sar fl-2014 meta din l-iskema ġiet imħabbra l-ewwel darba u kull min kien milqut ħa parti mis-somma. Dan il-ħlas sar kif kien imwiegħed fil-manifest elettorali għal kull min xtara vettura bejn l-2004 u l-2008. Bħalma din is-sena qed jitħallsu tal-2005, il-gvern huwa kommess li adotta l-istess proċess għas snin konsekuttivi għal vetturi reġistrati sas-sena 2008. Dan sakemm il-pagamenti kollha lill-applikanti eliġibbli jkunu tħallsu. Qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali din il-proposta kienet waħda li qajmet dibattitu sħiħ. Esponenti tal-Partit Nazzjonalista qatt ma ridu li din ir-rifużjoni titħallas lura u fost dawk li opponew din il-proposta kien hemm il-membru tal-Parlament Ewropew Roberta Mezzola u l-eks Ministru tal-Finanzi u Deputat Nazzjonalista Tonio Fenek. Iżda l-aktar li kienet spikkat kienet id-dikjarazzjoni tal-Kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil. F'artiklu bit-titlu Why Labour Risks a Bailout kien kiteb Among the more expensive promises are its commitment to refund VAT and car registration tax to about 18,000, regardless of the outcome of an impending court case. This bill would run into tens of millions of euros. Fi kliem ieħor intqal li din kienet waħda mill-proposti li minħabba fihom pajjiżna kien se jfalli u jitlob bailout. Minflok illum fil-waqt li din il-proposta qed tkun attwata, pajjiżna għandu l-akbar tkabbir ekonomiku fl-Ewropa u naqqas id-deficit f'livelli rekord.